Intant il-Gvern tul il-jum ta' tlieta m'għamel ebda stqarrija ministerjali dwar l-iskandlu tal-overtime fit-taqsima ta' traffiku fil-korp tal-Pulizija, skandlu żvelat tul il-jum ta' tlieta. Il-Ministru Bajlin Kamilleri kien qiegħed iwieġeb mistoqsija tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija dwar x'informazzjoni se jgħaddi lill-Kamra u x'azzjonijiet qegħdin jittieħdu. Intant dan l-istazzjon huwa infurmat li hemm ħafna ntoppi biex is-sezzjoni tat traffiku għalissa tkompli tiffunzjona. Sorsi tagħna għalunna li x-xogħol f'din is-sezzjoni jinsab kompletament wieqaf. Net News jista' jikkonferma li 35 pulizija jinsabu arrestati u bħalissa jinżammu fil-lokap tal-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Florjana. Fost dawn il-35 arrestati hemm uffiċjali li ġew reinstated mill-Gvern Laburista f'dawn l-aħħar 7 snin. Il-pulizija li jinsabu arrestati qed jiġu investigati mill-Uffiċċju tal-Internal Affairs u mhux esklus li wħud minnhom jitresqu il-qorti l-erba'.